Ready, steady, stop! It's candid camera, bro. Il-vid mal-lum huwa Charles Bonello. Bonġu Charles. Bonġu. Ċempel il-Euro Tours huwa jdilhom illi għall-mattur tajlin. Eħeħi, ħanħallikax qegħdin tard għax għandi recording suppost diġà bdejna u qegħdin tard. Eħe, ċempel il-Euro Tours. Ok, hi, baj, grazzi ħafna, baj. Mela, nibdew? Preparat? Bonġu. Ok, nippruvaw, nħammorru. Mela. Eħe? Tat-tisira? Tat-tisira. Tajjeb. Mela tajjeb żgur ħammorru. Ma tetilħat naħseb. Għarjuqas. L-effett illum jinħassu jekk għamilta l-bieraħ. Ija. Tlaqna. Inselmilkom, erġajna qegħdin flimkien għal riċetta oħra mistieden speċjali ieħor illum illi inċidentalment huwa wkoll ħabib tiegħi. Meta nkun qed ngħid ħabib ifisser li nkun nafu anki fuq bażi personali. Mhux għax l-oħrajn ma jkunux ħabib biex ma niftehmux ħażin. Mela, bipjaċir nilqa' fostna lil Charles Bonello. Hello Charles. Grazzi ħafna tal-qajt l-istedina. Mela, meta għatlek li ħad iġi ssajjar, x'kienet ir-reazzjoni tiegħek? Kont fil-karozza waqt mal-ġenb biex nara il-messaġġ tiegħek u kelli qata kbira insomma, xi ma tantx naf taqsi, mhux ma tantx naf, jien ma sajjarx. Le. Imma insomma nippruvaw. Tiekol biss. Nikol biss iva. Jiġifieri id-dar ma tmitx idejk għall-ebda ċirkustanza. Rari ħafna. Rari ħafna. Rari ħafna. Li mhu dak li kell iktar il-idej hekk? Ħaxix. Ma tħobbx. Mhux ma nħobbx, jien nħobb kollox. Imma jekk tiġib li l-platt qudiemi tgħidlix. X'tippreferi żgur mhux ħanażel il-ħaxix. Xi minestra jew hekk jiġri. Nikolhom però jiena. Bħali, mela, hemmhekk qed naqblu. U li mhu l-iktar ikel favorit tiegħek? Ħut. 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 Hemm xi ħuta partikulari? Jiena iktar nħobb il-ħut kollu, però iktar nħobb ukoll il-qarnit, klamari, qed tifhem dak masirs, dak l-affarijiet. Illi jekk tieħu spiss minnu mhux daqs iktar jafassaħħa u veru. Imma darba kultant. Darba kultant. Għaliex le, imkien nġu għal fejqet ngħidu. Ngħidu hekk, darba kultant. Ħelu, ħelu, kif inti fil-ħelu? Inħobbu. Ma tagħmlux laqqas. Le, ma nagħmlux laqqas assolutament. Imma ma tagħmilx dan li kell għaliex ma tinqalax jew ma jkollokx ħin. Ma jkollix ħin. Ew la sibu lest tu. Issa wlek ħajkix ħafna sigriti, eh? Ħażin. Biex toqgħod taħdem xi tajt. Fil-platti wara tgħin. Rari wkoll. Laqqas. Laqqas. Isa ħej. Qabel ma tajmilna s-sejjar, ħanajjet lil Uncle Morris għaliex aħna biex inżommu naqra s-slot li qegħdin nagħmlu light, qegħdin indaħlu lil Uncle Morris f'din is-section. U tista' tqabdu biex jgħid. Ġaħġaħħa, pero tista' tqabdu biex jgħinek. Mela, Uncle Morris se jidħol hawnhekk bl-ingredjenti u l-ewwel ma ħanagħmel jiena naqra l-ingredjenti u mbagħad inti tgħidilna l-metodu li ħatuża. Mela, Uncle Morris jidħol hawnhekk fostna u għal din ir-riċetta li se jagħmel Charles Bonello li bħalma diġà għalilna r-rehersja kif se jagħmilha il-bieraħ fil-għaxija għandna bżonn. Kif inti? Wejt. Vegetable oil, butir, ma jħobx il-ħaxix, ma nafx kif għażel il-pumpkin jiena l-qara ħamra. Mela, basla, bacon, pumpkin, qara ħamra, stock ta' tiġiġa, double cream, pumpkin seeds li huma interessanti u importanti ħafna s-saħħa u maple syrup, dan ħobbu anki bil-kuċċarina jiena. Mela, biex ħatibda? Isma, nistgħu naqtaw, għax mhux dan kien, eh? Mhux dan kien. Pumpkin and bacon soup. Jiena frutti di mare għandi. Dik x'inhi? Spaghetti. Oh, iba, mish short, huh? It's not much of a job. Kamelti? It's not much of a job. All right. Ix kaste bħad għam l-ewel? Ċiġviri. Bix għad għad għamlu? Di għad għamlu? Jina għandu. Lina għatli? Di. Di min fej ġibta? Li. Tatni ġal minn il-bira. All right, mela minuta. Steve, cut, għax għanna zbal. Minuta, jina għandi miktub pumpkin and bacon soup. Dimmi bateli. Ma nafx. Jekk Charmaine ħadit lek sejb inti? Jiena bħal dik ħadit lek. Ma dik mhux problema. Żom minuta ħan iċċekkja. Avokado, kapunata, fenek, kusksu u pumpkin. U mhux xogħol tas-soja. Nagħmlu ma ħan naqsa nagħmlu tqalli veri. Imma min bateli r-riċetta? Inti Charmaine. Charmaine. Tista' ċemplila? Iva, nara. Ċemplila, hi, ħana raw naqra minn qed iħawwa, tax jiena qasim ridek issa tagħmel xi sima, tagħmel tisjira u laqas kun taf x'inti tagħmel għax jgħidulek da x'ġi jagħmel. Mhix vera? Attaħħilu. Attaħħilu, tkun bil-lest.
Għajdu isma, għajdu l-isma, għajdu la jiena għandi għara ħamra, għajdu la l-għonet ma naxmin fejġiet. Għajdu la għittin n-nettin tix riċetta battila, di batit li ritratt minn għalija jien. Le, isma, għanna problema. Għasila. Jiena, ċetlija. Pumpkin and bacon soup. Pumpkin and bacon soup, għandi għonek. Għajdu la minn għanda ġifta. Ma nax. Ussa għanna ħamnu. Pumpkin and bacon soup. Kellima. Sekonda. Charmaine. Għattal bil-bosnu. Inti pumpkin and bacon soup batli. U għatli ċarza mill rehearsal għatli ġelu jgħamil il-platti. Eħe. Di naħseb illi jek batitli li zballam li tuwi. Għarret. Għawħa, għat kellmi. Ejli. Eħe. Leħi, Mark, mura, xie tiħdu għabitċajtu, jena mġed nuħda bitċajt. Bacon. Ara, ħamra, di jina ħsef uġek. Minuta, hi, kat, ibqaw li għal, titilqux. Għaldo għet jihdu għabit ċajt. Bazal. U jisa tiġi minni missu. U tir. Inkella, zon minuta, għan kellima. Zon minuta. Charmaine, inkella ħana jilek xnamlu, da ġab il-riċetta miegħu. Di inti tajtilu, iċempel naqra supermarket, jgħidilhom jibatunna l-ingredienti, isma għajdilhom, għajdilhom minn ċans Bonello, għajdilhom kont naħdem Kastilja. Mux dak forsi jafuk, u jiva daw tal-Velju supermarket. U jibatulu l-ingredienti, ma nafx tal-Velju. Imma ħatajdu il-metodu ħatqot miegħu issa fuq il-mowbajl, ġifieri inti. Ma nafx, għetajlek għetajlek kif tagħmel is-suppa. Mela jien nieħu l-programm bis-serjetà, u intkom qegħdin titqosu fejn, ta' tagħmlu hekk, ti titħaq fuq it-telefon. Kont nistenna li tgħinuni, mhux titqgħu. Hija, kollox hija, issa tara, qas kien jaf jagħmel l-ewwel waħda jaf jagħmel din, qas għandu dejha xini. Ujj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 j
Sara. Ej, jag var där på morgon. Ej, inte det var där på morgon, men det var en recording. Nej, en recording, ja. Ej, Jifiri, men du sätter provat att ha med dig DJ preparat här, Lea? Ej, men det är kul, men det kan jag inte säga. Lea, det är kämpel där i supermarket. Ja, vara, välj i supermarket, det är små melken. Kämpel då nära, ha patientia. Ej, missa i smani. Ta i blus i lia som en nasballahna. Asin kan jag göra i nät. Han har ägt, eller verita han har ägt. Ej. Ett när jag tittar, och det har ni. Asin, vero, ett ni kvieta. Nej, men. Vero, ett ni kvieta. Ti har affärdig fiju. Hello? Melkin, please. Ma ta' kena. Kellem Tom? Ma' ta' Lifġena fit-tamel, għabza. Kena t-kellem il-Melkin? Eh. Ma' ħjar najk, dun uħse. Kena kena Il-vitma l-ġemad diħla u għaġejsin għad-soppardi. Dottur? Ma t-edernu muntik. Le, jena natassir tafni mil-fiċin, assuna. Jena mistħi taġviri, għal-bżon forsi ma' jemnu.